Jum ieħor u kompla it-taħwit dwar il-politika ekonomika tal-slides tal-Partit Nazzjonalista li ħareġ ta' malaj qabel ġie preżentat il-budget għas-sena d-dieħla. Dan hekk kif il-partit ta' Bernard Grech permezz tal-medja tiegħu irrefera għal pre-budget document meta kien propju sena ilu li ħareġ dan id-dokument qabel il-budget u din is-sena ħareġ 4 slides. Il-medja nazzjonalista inqabdet issaqsil il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri b'dan tal-aħħar jinnota lil Partit Nazzjonalista ma ħareġ l-ebda dokument ta' qabel il-budget. Fem l-ġurnalist, inti li naqra l-pre-budget document. Taf l-Partit Nazzjonalista ma mhix pre-budget document. Xi pre-budget document? Għamel, Pubblika. Sejjer żbalta. Sejjer żbal. Ħobb paċenzja, nifhem li forsi għadek ġdid, ma nixtieqx nagħmelek imma sejjer żbal. Għaliex il-Partit Nazzjonalista ma mhix pre-budget document. L-aħħar dokument ta' qabel il-budget mill-partit ta' Bernard Grech sar is-sena l-oħra bil-medja indipendenti kienet sejħitlu bħala mess u din is-sena m'għamel xejn. Imbagħad dis-sena fis-suppost viżjoni bl-slides fuq PowerPoint presentation, il-Partit Nazzjonalista għal aktar minn darba inqabad mingħajr fatti bażiċi. F'konferenza l-aħbarijiet, il-kelliema responsabbli mill-ekonomija u l-finanzi weħlu meta ġew mistoqsija minn One News dwar il-bażiku. Dan hekk kif staqsejna kemm il-Partit Nazzjonalista se jkabbar l-ekonomija b'din il-viżjoni tal-slides. Bl-slides li orejtuna li tagħmlu referenza li jom intom sejħulhom bħala viżjoni ekonomika ta' eċċellenza. Mistoqsija sempliċi ħafna bħala ċifra jew rata ta' kemm tikber fis-sena l-ekonomija taħt il-Partit Nazzjonalista. Aħna ħriġna il-viżjoni tagħna. Issa, kemm ħatikber? M'intix tweġibni? Fuq il-kwalità. Onorevoli Castello, xider li ma jafix ta' farra ta' tkabbir inti? Illi naturalment. Ħansaqsi l-Onorevoli Castello ja farra ta' tkabbir pereżempju inti taħt il-Partit Nazzjonalista, Onorevoli Castello. Ma tafix. Qed infittex il-presentation għax ma ġibtix miegħi, inġib id-dokumenti miegħi. Ħallintik in-numri eżatta. Ma tistax tieli issa? Mhux qegħdin fuqi, ma niftakarhomx bl-ammenti, m'iniex bravu daqshekk u ma nistax niftakar dan numri kollha bl-amment.